Il-fat li tulla ħarxur il-waslet immigranti fil-portijiet Maltin kienu inqas minn dawk ta' pajzi uħra ma fissirx li membri tal-forzi armati ta' Malta ma kienu t jesperjantaw mil-qrib il-kobor ta' din il-krizi. 44 er -er soldat Malti ħadu senf operazzjoni tal-Frontex li fl-ħarxur ħaditom il-Greċja josservaw dak li għet bejn il-gżira ta' Jos u Turkija. Pos fin fl-ħarxur daħlu eluf ta' immigranti il surġent Sergio Polis, wħet mill maltin li kien il-Greċja, għal li il-kobor ta' din il-problema sabu l-esperienza u t-tahriċ li ħadu fl-ħar snin pala għajnuna kbira. Peres li kanna ħin it-twal fuq l-Observation Point, u ħin kollu muħni l-terma li miġebx nġbru d-dejta u l-filmati minnaħa tal-gżira għal-Turkija, ikun stressanti ħafna u jgħajnek biex tkompli l-ħinijiet twali kollok hemmhekk. Is-sitwazzjoni f'din il-parti tal-Bahar Mediterran hija differenti minn dik fit-tramuntana tal-Libja. Id-dajes kienu jiġu interċettati mill-ewwel u għalhekk kienu evitati traġedji bejn sema u il-ma. Pers li aħna konna interċettaw l-immigranti mill-bidu li kunu telqom mit turkija aħna konna ninformaw l autoritet Kriegi jibatu l-anex tagħhom Waqt l-operazzjoni fil-Greċja, soldati Maltin għazlu li użaw apparat taħħom. Tellajna ħafna mill-apparat biex inkunu autonomi u għek, il-xol inkunu nistaw namlu ħajar ġa l-apparat u familjarizzat familiarizzat, għanna familiarization, emmiju u għanka ma nkunux niddependu fuq il-host country biex nisselfu l-equipment is soldati Maltin spiegaw kif id-dawn li l-Europa kollha tinsab fl-istess ilma dawn l-esperienzi tajnuna u ma importanti ħafna. Blanijiet ikunu komuni f'kull pajjiż. ta s-sigurta u um, s il-borders tal greċa u anka tara li jekk kunem xaħal f'difikulta fuq il-bahar tajn biex is-salva il il-ħajja.